Insellem lis-semmija kollha ta' Radio Marija u lil daw kollha li qegħdin isegwuna minn fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex. Sejra ninxandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Għawdex il-Quddisa tal-lum it-tnejn is-6 ta' April. Nofru dan is-sagrifiċċju għal benefatturi ħajjunu mejtin ta' dan is-santwarju għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu għal morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa Don Domenik Sultana. Fina mulejja li xtrifna id-dawlet tiegħek bil-faraġ tal-qlub ħenna lina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub Ħallasni xomulej fuq li moddi Salħtiħa tawlidek dajfin Dafna midbajja taruna sabiex nejxu għal dejjem Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazie lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżiż qegħdin nibdew lill-akbar ġimgħa ta' Ġesu. Bdejna l-bieraħ bid-daħla tiegħu f'Ġerusalemm u llum ser niltaqgħu ma' Ġesu li jiġi apprezzat minn Marija. Mill-banda l-oħra naraw ukoll lil Ġuda li għandu rabta mal-flus. Ejjew nitolbu l-mulejjenna biex din il-quddisa li qegħdin niċċelebraw tkun mument ieħor ta' laqgħa mal-mulej. Int li tiftaħ dirajt lil midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti rajt tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li dejjem tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Il-Quddisa hija l-familji tal-Erwieħ Ċefaj u Magru. Nitolbu. Ħares lejna u Alla tista' kollox, ara kemm noqsu fostanti ġrib ta' bnedmin dajfa li aħna. U għamel li nieħdu r-ruħ għal-merti tal-passjoni ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jiena inwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex inġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjaġ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzez, qasba mġelġla ma jiksirix, mużbieħ nemnem ma jitfiex, iġib il-ġustizzja fis-sewwa. Ma jgħajjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqax il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek u ħaristek, u għamilt minnek patt tal-poplu dawl għal-ġnus.
biex intiftaħ għajnejn il-omja, toħroġ lill-sira mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-edewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jien nibqa' qalbi qawwija. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għad nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Islim għalik Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi, waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwiha tan-nar tpur tiswa ħafna u dilket bija riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxutathomlu b'xara u d-dar imtliet bir-riħa tfuq. Ġuda l-Iskarjota wieħed mid-dixxiepli tiegħu, dak li kien se jitradih qal: din il-fwieħa għax ma nbijgħetx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħallil. U billi kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu: ħallija, din il-fwieħa kienet refaħta għal-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira ta' Lut saru jafu li kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw il-Lażru li ju kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll, għax minħabba fih ħafna mill-Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hekk il-qari tal-lum ilaqqana ma' ħafna personaġġi. U l-istess il-verità li tgħidilna l-akklamazzjoni tal-Vanġelu, jiġifieri il-vers li qrajna qabel l-Evanġelu. Ħanibdew minnu. Rajna hekk islim għalik Sultan tal-Lut. Int biss tħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Hekk ħafna drabi aħna nikkundannaw il-xulxin meta niżbaljaw. U hemm min jgħid in-natura qatt ma taħfirlek. Il-bniedem xi kultant imma Alla dejjem jaħfirlek. Għalhekk aħna bdeħlin f'dej il-ġimgħa mqazza jew fil-waqt li ma nagħmlux kompromessi u madnub, ejjew nitolbu l-Mlejja tina l-qawwa li mmorru għandu biex bl-imħabba tiegħu hu jibdilna. U din l-imħabba imbagħad lejn Ġesu twassalna biex nagħmlu affarijiet kbar. Għandna lil Marija fil-Vanġelu li nafqet madwar 3 dinar fi fwieħa, jiġifieri 300 paga ta' 300 ġurnata, 10 xhur paga, u marret u tagħthom lil Ġesu billi tilkitlu riġleh. Għax għamlet hekk.
għax kienet ferħana biha x'apprezzat, għax ma baqgħetx marbuta mal-affarijiet tad-dinja. Imbagħad għandek f'kontrast magħha lil Ġuda l-Iskarjota li qal li stajna nagħtuh lill-foqra. Minn banda għandu raġun. Mill-banda l-oħra kieku kulħadd jgħix l-imħabba lejn Ġesu ma jkunx hemm faqar. Għax l-imħabba li għallimna Ġesu mhix egoistika, mhix egoċentrika. Għaw il-faqar fid-dinja. Però jew nitolbu l-mulej jenna li noqorbu aktar lejn Ġesu u li meta nagħtu mhux biex nidru. Kieku is-sinjuri l-hawn fid-dinja jaqsmu dak li għandhom mal-foqra, kieku ma jkunx hawn faqar. U jħassra dawk għandhom iż-żejjed qegħdin jakkumulaw iż-żejjed għal xejn. U dan mhux fid-dinja, dan anke f'Malta. Hawn min ibati u hawn min għandu l-miljuni qegħdin hemm għal xejn. Tgħidlek veru ħadem għalihom. Ma fl-aħħar mill-aħħar x'għandu x'jagħmel bihom. Qegħdin f'dan iż-żmien tal-coronavirus. Min għandu żejjed għandu jagħti lil min m'għandux. Ikun min ikun, sew jekk knisja, sew jekk individwi. Il-problema ta' Ġuda li mbagħad tradixxa lil Ġesu kienet li fettex il-kompensazzjoni, li fittex il-commission. U hemmhekk dak il-fatt li fittex il-commission wieħed seta' jinduna li ma kellux intenzjoni tajba. Minn dak id-demb seta' jasal għal verament li kien qiegħed jagħmel xi ħaġa ħażina, però ma ndunax. Kien qed jipprova jieħu dik il-biċċa tiegħu li ma kienx tisħoqlu. U wasal li ma prezzax biżżejjed il-Ġesu, wasal li ma fehmux. Waslitu li jibqa' limitat mal-idea tiegħu. Mill-banda l-oħra Marija li kienet lesta, li kienet qalba miftuħa għal Ġesu, li semet sew il-kelma tiegħu, kienet kapaċi tħobb. Ejjew nitolbu l-mulejjenna biex anke f'dej il-ġimgħa mqazza nippurifikaw ukoll l-intenzjonijiet tagħna. Norbu aktar lejn Ġesu. U meta nagħmlu l-karità mhux biex nidru, aw anke movimenti fis-soċjetà biex nagħti biex nagħmel promotion lill-kumpanija tiegħi. Dak jgħidu l-advertisement, mhix karità għall-aħħar dik. Tista' tiġri wkoll fil-Knisja. Nagħmel opra kbira lil qaddis għax minn għalija l-qaddis għandu bżonn il-pavaljon tal-fidda. Ħmerijiet akbar minn dawn ma nistgħux nagħmlu. Però jkun hemm min isuqna lejn dik id-direzzjoni b'intenzjoni qarrieqa ġieli. Ejjew nitolbu l-mulejjenna dan iż-żmien anke li qegħdin fid-djar tagħna nikkonvertu għandna żewġ mudelli llum. Għandna lil Marija u għandna lil Ġuda. Ġuda bl-iskuża tal-fqir ma japprezzax il-verità. Però kieku apprezza l-verità, l-affarijiet kienu jkunu bħal għamlet Marija. Marija li kienet hemm anke taqdi lil Ġesu, Marija li kienet lesta li tisma' l-kelma tiegħu li ma kelma twassal mhux biss li tagħti xi ħaġa tal-flus, imma twassal li imbagħad tagħti ħajtek għall-oħrajn. Fiskiet nitolbu fuq dan. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem, li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla l-dejjem.
Imbirek inti mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajna l-imbejt li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem, li minnu jsir għalina x-xorb tar-roħ. Imbierek Alla dejjem. Jitolbu ħuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom, ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal t-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej, ħares lejn is-sagrifiċċju qaddis li sejrin nofrulek. Int fiħnina tiegħek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt u mogħtija lilna minn qabel. Għamel li bih naqilgħu il-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfhom lejn il-mulej. Nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem ukoll imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmien glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, Qaddis, qaddis. mulej Alla tal-eżerċti. Ismewwet u l-art Mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbierek Minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik l-ħar kalċi reġrat il-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jintu salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-mewt u l-qawmen tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, jew ngħidu flimkien it-talba li Ġesu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlista jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ħaruf talla. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Neżajt bil-ġnien u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min dawk stess soffrejt, il-attu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mitu irxuxtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li ħbis, leħnin ħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Sa fisimkom namlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Żun mulej lill-poplu tiegħek, żomm dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek li qlubna konsagrati bil-misteri qaddisa. Wenna nħarsu fina l-mezzi tas-salvazzjoni li jint fil-ħnina tiegħek jogħġbok tagħtina. Bi Kristu Sidna. Amen. Għandna xi avviżi kif tafu dis-sena l-ġimgħa mqazza,
Ek ma nistgħux noħorġu għaċ-ċelebrazzjonijiet, ekku nixtieq inħabbrilkom li bħala djoċesi fid-djoċesi ta' Għawdex ser ikun hawn ħafna xandir. Dan ix-xandir ser ikun kemm permezz tal-YouTube ta' djoċesi ta' Għawdex, kemm xi drabi permezz ta' televiżjoni Xejk, Radio Marija, kif ukoll Television Malta 2. Nibdew mill-erba' pitada ta' qabel il-ġimgħa l-kbira, filgħodu jkollna l-qudiesa mis-Santwarju ta' Pinu fuq il-YouTube ta' djoċesi, fil-għaxija mbagħad fil-5:30 ċelebrazzjoni penitenzjali minn hawnhekk minn ta' Pinu li tixxandar fuq Televiżjoni Malta 2 kif ukoll fuq Xejk Television flimkien ma' Radio Marija u l-YouTube ta' djoċesi. Wara fuq Televiżjoni Malta 2 ikun hemm il-Via Sagra mill-Isqof ta' Għawdex. Ħamis ix-xirka ikonna t-tifkira tal-ikla tal-Mulej mill-Katedral ta' Għawdex kemm fuq Xejk Television kif ukoll fuq il-YouTube ta' djoċesi. Il-ġimgħa fit-3:30 ta' wara l-ofsinhar l-adorazzjoni tas-Salib mill-Katedral ta' Għawdex l-istess fuq Xejk Television kif ukoll fuq il-YouTube ta' djoċesi. Sibt il-għid is-sija tal-Om minn dan is-santwarju li tkun fuq Xejk Television, il-YouTube ta' djoċesi u Radio Marija, il-velja solenni tal-għid li tkun mill-Katedral fuq Xejk Television u l-YouTube ta' djoċesi, imbagħad ħadd il-għid fl-10 ta' filgħodu qudiesa minn dan is-santwarju fuq Radio Marija u YouTube u fis-6 ta' filgħaxija pontifikal mill-Isqof ta' Għawdex fil-Katedral li jkun fuq Xejk Television u l-YouTube ta' djoċesi. Hekk billi l-Isqof George Buġejja l-Isqof tal-Libja ma setax jivvjaġġa lejn il-Libja, minn dan is-santwarju wkoll b'servizz lejn ħutna kemm li jitkellmu bl-Ingliż li jgħixu Malta kif ukoll l-insara fil-Libja ser isiru dawn it-trasmissjonijiet permezz tal-YouTube ta' djoċesi. Dawn ser ikunu nhar il-ġimgħa l-kbira fl-10 ta' filgħodu u nhar ħadd-Tliet fil-5 ta' filgħaxija. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-Mulej. Inroddu ħar lill-Alla. U s-sanduru lejn Omna Marija u nitolbuha talba li talbitna hi minn din il-kappella. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. O Madonna ta' dmu, qalb ħelwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għalina, nitolbu kolna mikkija, il-biki tiegħek taħnina, juridu nuri kbar, jiġibu fil-qalb tiegħek, dnubitna b'tanti mirar. O Madonna ta' dmu, qalb ħelwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għalina, jitolbu
kolna bikir